L-oppożizzjoni għal darb'oħra qed iġġib l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox u għalhekk li se tkun qed tivvota favur in-nomina ta' George Vella bħala President. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta l-erba' filgħaxija indirizza laqgħa fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta bit-tema Flimkien għal pajjiżna. Adrian Delija ħabbar l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qabel li jivvota favur in-nomina tat-tabib George Vella. Id-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista bħala grupp parlamentari sħiħ flimkien illi aħna għax inġibu l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox ħanivvotaw favur il-ħatra tat-tabib George Vella ħalli nuru lil pajjiżna issa iktar minn qatt qabel illi verament hemm bżonn illi nagħtu sinjal importanti. Adrian Delija qal il-President ġdid għandu responsabilità kbira qudiemu għaliex għal darb'oħra l-pajjiż qiegħed fi ġlieda kontra l-korruzzjoni fejn anki d-demokrazija u l-valuri qed jiġu medda. Il-Partit Nazzjonalista iżda se jibqa' jinsisti fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja u allura li President futur ikun elett maġġoranza ta' żewġ terzi tal-Kamra. Kompla li m'hemmx raġuni għaliex is-suġġerimenti tal-Kummissjoni Venezja ma jiġux implementati. Dawk li huma is-suġġerimenti kollha illi hemm u magħmula fil-Venice Commission isiru minnu fih. M'hemmx raġuni waħda għalfejn il-Gvern m'għandux jimplementhom. Isselna kważi 3 xhur ngħidu, il-Gvern jaqbel, aħna nimbuttawh u xorta il-Gvern ma jagħmilhomx. U refera wkoll l-aħħar rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali li kixef difetti strutturali fil-qasam ta' tmexxija fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Adrian Delija qal f'dawn l-aħħar 25 sena gvernijiet suċċessivi bnew dan is-settur fuq 3 pilastri: il-viżjoni, ir-reputazzjoni u qafas ta' liġijiet kompetittivi. Is-settur tant kien fuq sisin sodi li l-reċessjoni għal 20 ta' snin ma laqtitux. Iżda gvern ta' Joseph Muscat flok ħatef l-opportunità biex jkompli konsolida u jsaħħaħ dan is-settur fl-ambjent ekonomiku favorevoli minn flok kisser ir-reputazzjoni tiegħu. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mis-Sindku tal-Mosta Keith Kassar li qal li l-Mosta jixirqilha li jkompli jkollha kunsill b'maġġoranza nazzjonalista biex ikompli bil-pjan ta' 1.3 miljun euro f'investiment fi proġetti b'risq il-komunità mostija. Fakkar li kontrarju għal Partit Laburista meta Joseph Muscat kellu jiġi l-Mosta biex jiskuża ruħu għal frejjeġ li kien għamel Kunsill Laburista immexxi mill-eks Sindku Pawlu Ketkuti Karwana, kunsill b'maġġoranza nazzjonalista m'għandu xejn ħammarlu wiċċu hekk kif qed jersaq għal fiduċja tal-poplu. Preżenti waqt il-laqgħa fil-Mosta kien hemm il-Viċi Kap għal ħidma fil-Parlament David Agius, deputati u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali.